Insellmilkom eżiz ħbieb devoti ta' San Giuseppe propju f'din il-ġemma tal-festa ta' San Giuseppe f'din is-sena Giuseppina imma li għal darb'oħra ġiet naqra partikolari minħabba l-Covid ma nistgħux niċċelebraw kif nixtiequ. Imma xorta waħda naħseb iċ-ċelebrazzjoni l-kbira tkun fil-qlub tagħna, fit-talb tagħna, fl-imħabba li aħna nuru lejn dan il-patriarka dan il-qaddis kbir tagħna, dan il-patrun tal-Knisja Universali, u li ovvjament mhux bid-diskors biss imma li aħna nfasslu ħajjitna fuq l-eżempji sbieħ tiegħu. Ġejt mitlub biex naqsam ftit riflessjonijiet ftit ħsibijiet magħkom propju dwar x'nistgħu nitgħallmu minnu jew kif nistgħu anka nirċievu l-eżempju tiegħu fejn tidħol il-familja, fejn jidħol l-aspett familjari. Jiena nixtieq naqbad riflessjoni żgħira tliet kelmiet li kollha neħduhom anke mill-eżempju tal-ħajja ta' San Giuseppe imma kif nistgħu napplikawhom fil-ħajja tal-familji tagħna u din ovvjament tapplika għal kulħadd sewwa l-miżewġin, sewwa l-arajjes, sewwa l-ulied, sewwa l-ġenituri. Jiġifieri f'kull kamp aħna nistgħu napplikaw dawn ir-realtajiet. Jiena nixtieq nieħu dawn it-tliet kelmiet. L-ewwel waħda hija kumparazzjoni kollha jibdew bl-esse. L-ewwel waħda hija silenzju jew iskiet. Kif nafu San Giuseppe għandu din il-karatteristika li huwa sieket mhux għax qatt ma tkellem, imma għax fil-iskrittura ma nsibux kliem minn tiegħu, insibu biss l-eżempju. Imma xorta waħda hemm dik il-qawwa minkejja li ma nsibux il-kliem tiegħu imma kif ngħidu bil-Malti l-eżempju ikaxkar. U allura dan is-skiet imma kif diversi papi kemm il-Papa Benedittu kemm il-Papa Franġisku u anka fuq kollox il-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni fl-enċiklika Redemptoris Custos propju kien ta' importanza lil dan is-skiet għax jgħidlek dak is-skiet ħalla lil San Giuseppe anka ikun kapaċi jikkontempla il-kelma tal-Alla. Alla xirit minnu u ħalla lil-Alla ovvjament jigwidah fil-missjoni tiegħu biex ikun il-ħarris, il-protettur tal-feddej ta' Ġesu u ta' Ommu Marija. U allura dan is-silenzju kif nistgħu napplikawh fil-ħajja tagħna. U nistgħu napplikawh billi nużaw bil-qies id-don tal-kelma. Il-kelma hija sabiħa, il-kelma hija don sabiħ li nistgħu naqsmu xulxin. Fil-familja tagħna nafu kemm hija importanza il-komunikazzjoni u nafu wkoll kemm il-kliem jista' jweġġa'. Dawk fostkom li qegħdin f'relazzjoni dawk miż-żewġin arajjes jafu kemm kelma kultant tista' tferi. Il-Papa Franġisku il-ħin kollu jfakkarna kemm il-kliem tagħna jista' iweġġa' u jagħmel ħsara. San Giuseppe jgħallimna narblu il-kliem tagħna, San Giuseppe jgħallimna anke li forsi nisimgħu iktar milli nitkellmu. Kemm lill-Alla l-imbierek nisimgħuh fit-talb tagħna imma anke lil dawk ta' madwarna nisimgħu ġenwinament il-bżonnijiet tagħhom. Dik hija l-ewwel kelma, esse, silenzju. It-tieni kelma bl-esse hija safa. Aħna nitkellmu dwar San Giuseppe bħala l-arus kastissimu ta' Onna Marija, nitkellmu wkoll dwaru bħala San Giuseppe ta' Qalb Safja. U propju nitkellmu b'dan il-mod minħabba li nafu li ir-relazzjoni bejn Marija u Giuseppe propju biex huma jkunu mogħtijin kompletament għas-servizz ta' Alla, għat-trobbija tal-iben tal-Alla magħmul bniedem, kienet relazzjoni safja, kienet relazzjoni kasta, kienet relazzjoni fejn huma esprimew l-imħabba tagħhom mhux b'mod biex ngħidu hekk fiżiku, imma esprimew l-imħabba tagħhom propju b'dedikazzjoni b'bożza kbira lejn xulxin. X'nistgħu nitgħallmu aħna minna, ovvjament kull wieħed waħda minna skont il-vokazzjoni partikolari tagħna, sew jekk aħna miż-żewġin, sew jekk aħna single, jew sew jekk aħna arajjes. Fil-każ tas-saċerdoti reliġjużi aħna li nħadnu ċ-ċelibat. Imma kull wieħed waħda minna rridu ngħixu is-safa il-kastità li tixraq lill-istat tagħna. Jiena ngħid ukoll xi ħaġa importanti, qegħdin ngħixu f'dinja maħmuġa. Issa mhux biex inkunu skruplużi, imma ngħixu f'dinja fejn ir-reklamar ta' madwarna, il-pornografija tant hija qrib tagħna, tant hija available, kemm jistgħu jagħmlu ħsara lill-familji tagħna dawn ir-realtajiet. Ejjew nitolbu lil San Giuseppe biex hu li kien ta' qalb safja jgħallem lilna wkoll nożżu is-safa. Jiġifieri verament dan id-don biex aħna bħalma mbagħad jgħid Ġesu fil-Beatitudnijiet ħin ta' qalbhom safja għax huma jaraw lill-Alla. It-tielet kelma, kombinazzjoni wkoll tibda bl-esse hija servizz.
kemm aħna għandna bżonn fil-familji tagħna nkunu ta' servizz għal xulxin. Li aħna nfittxu mhux dak li huwa komdu għalina, dak li aħna ninqeda bl-oħrajn, nuża lill-oħrajn għal fini tiegħi, imma li verament nara kif nista' ngħinhom. San Ġusepp narawh kontinwament ta' servizz għal Alla l-imbierek u ta' servizz għal familja mqazza afdata f'idejh. U allura dejjem lest biex jisma' l-kelma t'Alla, meta kellu jieħu lil Marija u lil Ġesu fi vjaġġ kellhom imorru refuġjati f'art barranija. Ħadhom jagħmel dak kollu li huwa neċessarju. Servizz ukoll lejn Alla. Nafu li kien bniedem ta' talb, kull sena lill familja tiegħu kien jieħodhom Ġerusalemm biex hemmhekk jagħmlu l-pellegrinaġġ ta' kull sena u joffru l-sagrifiċċji meħtieġa fit-tempju. Bniedem ta' servizz, bniedem li fittex mhux li jinqeda hu, immaġinaw ħuti kieku inti tgħid jiena mhux ħajja waħda għandi f'din id-dinja, allura għalfejn ma ngawdijiex, għalfejn ma ngħaddijiex fil-kuntentizza u fil-kumdità. San Ġusepp dan il-ħsieb ma għaddilux minn rasu, San Ġusepp kontinwament ifittex li jaqdi. Mhux ħajja waħda għandi f'din id-dinja, imma jiena ħanatija ta' servizz, ħankun ta' servizz lejn Alla u lejn il-missjoni tas-salvazzjoni f'data f'idejja. Ħuti dawn it-tliet kelmiet, silenzju, safa u servizz, jistgħu jkunu għodda kbira fil-familji tagħna, għax nafu kemm hawn feriti fil-familji tagħna propju fejn xi waħda minn dawn it-tliet karatteristiċi ma jiġux osservati, fejn in-nies ifittxu l-egoiżmu, fejn in-nies ifittxu l-kumdità tagħhom, fejn in-nies ifittxu li mhux jaqdu imma li jinqedew bl-oħrajn. Dan huwa l-eżempju ta' San Ġusepp u laqas huwa dak li jixtieq Sidna Ġesu Kristu mill-familji tagħna. Ħuti nagħlaq messaġġ imma is-skiet, is-silenzju ta' San Ġusepp ma jfissirx li ma niddefendux u ma nitkellmux favur il-familja kif irid Alla l-imbierek, kull fejn din tinsab medda. Jiena nfakkarkom dak li kien qal il-Papa Franġisku lill-familji tal-Filippini, imma seta' qed jgħidha lilna. Meta l-Papa Franġisku kien għamel diskors lill-familji fil-Filippini fl-2015, u għalilhom dan il-kliem. Kombinazzjoni kien qed jgħidha f'dik l-istess diskors ta' tant simpatika meta kien qed jgħidilhom li għandu devozzjoni lejn l-istatwa ta' San Ġusepp Rieqed u li hu ipoġġi l-biljetti, in-noti bit-talb tiegħu, bil-problemi tiegħu taħtu. Imma mbagħad jispiċċa b'messaġġ profetiku li jiena ħanejdu lilkom u napplikawh għalina l-koll. U jgħidilhom hekk. Mela ħarsu il-familji tagħkom, ħarsu il-familji tagħkom. Araw fihom l-ikbar teżor ta' pajjiżkom u għajxuhom dejjem bit-talb u bil-grazzja tas-sagramenti. Il-familji dejjem ikollhom l-isfidi tagħhom, imma jalla qatt ma tkunu intom li żidulhom magħhom. Minflok kunu eżempji ħajja ta' mħabba, maħfra u kura. Kunu santwarji tar-rispett tal-ħajja. Xandru l-qdusija ta' kull ħajja umana mit-tnissil sal-mewt naturali. X'rigal ikun għas-soċjetà kieku kull familja nisranija tgħix bi sħiħ il-vokazzjoni nobbli tagħha. Mela qumu ma' Ġesu u Marija u ibdew it-triq li l-Murej fassal għal kull wieħed u waħda fostkom. Il-paċi magħkom l-aħwa u l-festa tajba ta' San Ġusepp.